Aktar minn 200 ħanut li joffru servizzi u bejħ ta' prodotti differenti tpoġġew fil-gwida li tfasslet għal Black Friday u l-perjodu tal-festi, gwida li tħejjiet mill-Kamra tan-Negozji żgħar. Fix-xhur li għaddew il-Kamra tal-SMEs kienet diġà strumentali biex għenet lil ħafna negozji jsibu mezzi ħalli anki waqt il-pandemija ikunu jistgħu jiddiversifikaw il-mod kif ibjaw. B'ħafna minnhom issa qed joffru servizz ta' bejħ online, kif spjegatilna Abigail Mamo, kap eżekuttiv tal-Kamra. Din is-sena li għamilna differenti barra li ġbarna liema negozji il-ħinijiet tagħhom ukoll rajna minnhom ħajkunu online. U ħafna minnhom ħadna gost li rajna l-maġġor parti minnhom ħajkunu online u ħafna minnhom ukoll ħajkunu għadin jagħtu d-deliveries. Jiġifieri fejn qabel konna qisna daqsxejn żvantaġġati kumparat ma' barra għax da servizz ma konniex qegħdin intuħ sal-aħħar sad-delivery, issa n-negozji Maltin qegħdin intuħ sal-aħħar u għandna kważi il fuq minn 200 stabbiliment tista' tgħid li huwa inkluż f'din l-inizjattiva li hija available online jistgħu jidħlu fuq il-Facebook page u fuq il-website tagħna. Abigail Mamo spjegat x'għamlet il-Kamra tal-SMEs biex għenu lin-negozji ħejju ruhom sew għal Black Friday. Din is-sena li rajna għal Black Friday li ħajkun hemm iktar negozji jipparteċipaw. U parti mill-mod ta' kif għednihom jippreparaw l-ewwel ħaġa qednilhom bl-inizjattiva biex huma jkunu jistgħu jippreparaw l-offerti, il-ħinijiet tagħhom meta ħajkunu miftuħin. U anka il-ġimgħa l-oħra għamilna intervista ma' Prof. Ġarmejn Gawċi li reġgħet highlightjat x'inhuma ir-regolamenti li jridu jiġu segwuti, anka forsi li jinħoloq queue li mhux l-ewwel darba li tkun ġrat f'daw ix-xhur li jrid ikun hemm spazji adekwati u ovvjament din hija responsabilità li kulħadd irid jara li nosservaw. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat x'għamlet il-Kamra għan-negozji żgħar u medji fl-aħħar ġimgħat, il-President Paul Abela enfasizza l-vantaġġi li wieħed jixtri minn pajjiżna inkluż permezz tal-online shopping, anke għaliex dan itik il-faċilità li wieħed jibdel oġġett jekk ikun hemm il-ħtieġa. Paul Abela tkellem dwar il-ħtieġa li nżommu l-ekonomija mixja u semma kif pajjiżna se jkun qed jiffaċċja sfidi mhux żgħar bit-tbassir ta' 3 biljun euro deficit sas-sena d-dieħla. Il-Kamra appellat lil pubbliku biex iżomma r-regolamenti maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa meta jżuru il-ħwienet fiżikament, fosthom permezz taż-żamma ta' distanzi soċjali u tal-ilbies tajjeb tal-maskra.